ħafna s-sanka l-Ispanjol, l-Germanis, pero għam ħafna timijiet li għandhom diversi players li jtilabu fl-aqwa kampjonati fl-Europa, anka fostom il-Kolumbia, l-Uruguay, li forsi daw jistaw jkunu elementa sorpriza. Costa dell'Avorio. Costa dell'Avorio, zaħt, ġifiri daw għahna ftit nafu fuqom, forsi nafu fuq il-players individuali, ħafna drabi għasin kunu l-istess nafu daw għal-kem edin players ma klabs gbar, ma nkunux nafu, jew ma jkunux jafu segwaċi tal-futbol ma minn nazjonali labu, l-ura meta jaraw għem jkunu fatta sorpriza u kolla lijom. Xi ħaġa li ngħid li forsi din il-World Cup tista' toħloq element ta' sorpriża wkoll għall-fatt li hemm daw id-diversi timijiet li issa għandhom ħafna żdiedu ħafna l-plejers li jilabu fil-kampjonati Ewropej u hew naħseb ħafna l-attenzjoni tagħna anke pereżempju fil-grupp tal-Ingliżi u l-Italjani fejn l-attenzjoni tmur fuq hemm l-Uruguay illi naħseb jistgħu jkunu wkoll tim li forsi jagħmel l-ewwel sorpriża wkoll fil-gruppi kif ukoll anke l-Kosta Rika li forsi ftit nisimgħu fuqhom hemm diversi plejers interessanti ftit qed isimgħu ovvjament għandhom l-inqas tim li għandhom pressjoni fil-grupp. Il-beraħ appuntu ħriġna filmati fil-TVM Sport fit-85 ta' Suarez għadu ħireċ mill-isptar dritt ħarġuħ fuq iċer biex ma jmur żgur. Għamil l-operazzjoni fil-meniskus hemmhekk xi ġurnata ta' recovery ħajt lef żgur il-friendlies fosthom l-oħrajn kontra l-Iżvizzera. Mbagħad anke ħajt lef l-ewwel logħba kontra l-Italja 100%. Ovvjament iktar aħbarijiet dwar it-tazza d-dinja li qegħdin bistatax il-ġurnata l-bogħod dejjem fuq tvm.com.mt u anke fuq l-aħbarijiet sportivi ta' TVM fit-8 sa 5. Ġejna fit-tmiem dan il-programm, ġejna fit-tmiem ukoll l-aħħar programm ta' sensi l-2013-2014 kull bidu għandu tmiem tiegħu kif għattilkom fl-introduzzjoni nħu l-opportunità illi nirringrazzja lil dawk kollha li ħadmu b'xi mod jew ieħor minn wara l-kwinti quddiem il-kameras, mod partikolari lil dawk ta' wara l-kwinti għal produzzjoni ta' il-programm. Nibda billi ovvjament nirringrazzja il-diretturi kollha li kellna magħna matul din l-iskeda l-camera persons, l-nis responsabli mid-dawl, sound u armar ta' set, mbagħad ovvjament grazzi l-kor tat-tim tal-produzzjoni ta' kontrattak din is-sena mexxi minn Peter Kossaj bħala kap eżekuttiv tal-programm u anke lil Patrick Borch u lil Edmund Kurmi illi matul l-istaġun jieħdu ħafna paċenzja bija u b'Nigel mifsud tal-bit tagħna li konna minn ġimgħa l-ġimgħa. Ovvjament nirringrazzja b'mod partikolari wkoll il Jacques Sherry li kien magħna matul din is-sensiela, lil Xavier Darmanin u lil Stephen Azzopardi illi konna tim verament maqut u tim produttiv li konna wkoll flimkien grazzi l-persuna wkoll li ħuħsib il-grafika x'in sejtu Simon Borda li ħuħsib il-grafika tal-programm. L-aħħar ringrazzjament se jkun lilkom eżist l-spettaturi li għal sen oħra ġejtu segwejtuna konna rtaħat fil-axija. Naf li mhux faċli tista' portuni konna rtaħat fil-axija u ma sax intikom garanzija li se ġew tarawni minn Ottubru, dak ma jiddependix minni, però wara da snin kollha napprezza l-feedback kemm ta' kritika pożittiva u kritika kostruttiva wkoll u anke diċikultà negattiva li tasal minn għandkom. U aħna b'umiltà dejjem naċċettaw il-kritika x'fl-aħħar mill-aħħar aħna nagħmlu programmi għalikom nagħmluhomx għalina u għal players tal-futbol u għad-dirigenti nagħmluhom għal segwaċi kollha u dilettanti tal-futbol lokali u internazzjonali. Dis-sena ħadtu pjaċir ukoll bil-novità li daħħan element ta' futbol internazzjonali regolari fit-tmiem il-programm u dan grazzi wkoll għal Daniel Buħaġar li żamm l-appuntament miegħu kun irtaħat flaxija magħna hawnhekk waqt il-programm kontra ta' grazzi l daw kollha illi għenuna bl-idejat tagħhom u grazzi lilkom il-madwar 8600 li kontu għamiltunna like matul din il-ġimgħa. Temmejna b'rekord impressjonanti minn 3000 matul din l-iskeda f'39 ġimgħa tlajna fuq 8000 like fuq il-paġna tagħna ta' Facebook ta' Kontrattak. L-aħħar kelma fuq il-paġna ta' Facebook ta' Kontrattak u nagħlqu Kontrattak il-paġna ta' Facebook se tibqa' miftuħa wkoll anke fil-ġimgħat li ġejjin mhux biss għat-tazza d-dinja iżda wkoll anke fis-sajf għas-suq ta' trasferimenti lokali. Grazzi tal-li segwejtuna, aħna nkunu magħkom kull jum mill-ewwel ġurnata tazza tad-dinja fit-12 ta' Ġunju sa' 13 ta' Lulju, program kull jum mill-ħamsa naqsin kwarta u nofsinhar il-qudiem bit-trasmissjoni back to back ta' tliet lobiet li jkun hemm kull jum u xi kultant anki erba lobiet.
Kontratta akwa meġobli l-kom minn Atlas Insurance u McDonald's.